Il-Fond Monetarju Internazzjonali fir-rapport li ħareġ il-ġimgħa issuġġerixxa lill-Gvern Malti li jkompli jfassal politika prudenti u jsaħħaħ riformi strutturali. L-istess rapport jirrakkomanda lill-Gvern biex jkompli jindirizza d-deficit tal-pajjiż bil-politika u l-miżuri li qed jieħu u l-istess rapport jikkonferma li din hi d-direzzjoni li għandu jieħu pajjiżna. F'dan il-kuntest l-IMF enfasizzat il-ħtieġa li jittieħdu aktar miżuri biex tkun kontrollata l-ispiża kurrenti b'mod partikolari tħeġġeġ li jsiru riformi fis-saħħa u l-pensjonijiet kif ukoll biex jassigura l-vijabilità ta' entitajiet pubbliċi. Il-pjaċir tagħna naraw li jgħidulna l-sistema bankarju hija soda u l-ekonomija sejra tajjeb. Minħal oħra l-affarijiet li qed jgħidulna għandhom isiru il-gvern qiegħed jindirizzhom. Palma hija il-reliance fuq iż-żejt bħala l-enerġija tagħna, jew inkella li nbaxxu t-tariffi il-prezzijiet tat-tariffi. Li jkun hemm inqas tfal biex ngħidu hekk ġuventur u xebbiet li jitilqu mill-iskola kmieni, illi nsaħħu l-parteċipazzjoni tan-nisa fil-kamp tax-xogħol. Li dawn affarijiet li qed indirizzawhom bħalma jaf kulħadd. Ir-rapport jinnotaw ukoll l-impenn tal-Gvern li jirristruttura l-Enel Malta u jwettaq riforma fil-qasam tal-enerġija sabiex jitnaqsu t-tariffi. Dwar dan ir-rapport jirrikonoxxi l-inizjattivi u l-miżuri li qed jieħu l-Gvern biex jiġu ndirizzati l-problemi u fl-istess ħin jintlaħqu l-miri stabbiliti.